B'investiment mill-gvern ta' 150,000 euro, il-klab tar-ragatta ta' Birx Zebbuġa qed igawdi minn post adekwat li jiffaċili tal-bżonnijiet sportivi. Xogħol li sar mill-ħaddiema tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet u l-Infrastruttura fuq bini li fil-passat kien imħażen tal-ħut li wassal biex illum qed isservi bħala l-kwartieri tal-klab. Faċċata tal-bini nbniet slipway b'investiment addizzjonali ta' 50,000 euro. Il-President tal-klab Ian Farrugia tkellem ma' One News u qal li jekk fil-passat kienu għamlu taħriġ tagħhom f'Birx Zebbuġa, issa jistgħu jibdew jitħarġu bħal kwalunkwe klab ieħor tar-regatta. Faċċa tal-port huwa importanti għax inti meta ħatmur għat-tiġrija ħatmur fejn issir it-tiġrija. Ma tistax tkun konna nittrenjaw Birx Zebbuġa, ninżlu l-aħħar ġurnata, tinżel biex taqdem fuq il-kurrenti kollha differenti. Huwa ta' żvantaġġ kbir kien għalina. Il-klab ta' Birx Zebbuġa kien ilu għal snin twal jitlob għal post adekwat biex ikun jista' jrawwem u jħarreġ lill-qaddiefa fil-waqt li jaħżen l-opri tal-baħar. Ras il-Buġejja, qaddief żagħżugħ minn Birx Zebbuġa, qal li issa il-klab għandu kollox. Ifhem il-fatt li għandna dal-maħżen ħadkun tajnuna kbira r-regatta li ġejja, aħjar minn kif konna żgur għax la tojlis la ġawir xejn ma kellna, issa għandna kollox, anke slip fil-fatt għandna. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borch qal li għal darb'oħra il-Gvern qed jgħin għaqda sportiva oħra. Hemmhekk bażikament kellek loti tal-post u mbagħad il-ħtiġijiet kollha li kien hawn sabiex mhux biss ikun konservat imma anke fuq kollox ikun adattat għal dak li għandhom bżonn il-qattiefa u l-klab tar-regatta ta' Birx Zebbuġa illi issa għandhom ukoll faċilitajiet fil-port il-kbir bħal klabs l-oħrajn. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.